Biex inkomplu nitkellmu aktar dwar dan l-abbozz ta' liġi naqdet magħna Gebi Kalleja, koordinatur tal-MGRM. Gebi, nsellimlek u nilqak magħna f'One News. Lilek ukoll. Gebi, xi tfisser mal-persuni LGBTI din il-liġi? Tfisser passi ieħor importanti l qudiem fejn jidħlu d-drittijiet tal-komunità LGBTI għaw Malta. Naħseb hija liġi li ħadd tkun ukoll minn ta' quddiem anki fuq livell Ewropew, jiġifieri il-fatt li din il-liġi tissimplifika ħafna il-proċess li bih persuni trans jistgħu ibidlu formalment l-identità tal-ġenru tagħhom fuq id-dokumenti tagħhom mingħajr pereżempju ma jkollhom bżonn imorru l-qorti, mingħajr ma jkollhom bżonn li jagħmlu l-ebda tip ta' intervent mediku. Dan huwa xi ħaġa li tpoġġina fuq quddiem ejja ngħidu fejn jidħlu il-protezzjoni ta' drittijiet ta' persuni trans hija wkoll fuq quddiem fejn jidħlu liġijiet li jissalvagwardjaw persuni intersex mit-twelid. Jiġifieri jeżistu pajjiżi li għandhom linji gwida jgħidu li jmexxu il-prattiċi mediċi fil-pajjiż, imma ftit hemm pajjiżi li jistabbilixxu daw il-prinċipji fil-liġi u allura hawnhekk ukoll ħankunu qed inkunu minn ta' quddiem nistgħu ngħidu biex nipproteġu drittijiet fundamentali. U kont temmen li fi żmien daqstant qasir il-komunità LGBTI kien se tagħmel dawn l-avvanzi? Le, dejjem nittamaw, ovvjament naħseb illi il-fatt li din il-liġi saret konsultazzjoni mal-attivisti ngħidu LGBTI mhux biss f'pajjiżna ma kien hemm ukoll konsultazzjoni ma' attivisti li jaħdmu fuq livell Ewropew. Naħseb li juri li hemm l-ewwel ħaġa mrieda politika biex l-affarijiet isiru sew. Jiġifieri l-liġijiet li jiġu imresqa verament ikunu tal-aħjar kwalità possibbli u li jassiguraw l-aħjar kwalità tal-ħajja għal persuni li se jaffettwaw u wkoll illi ngħidu hemm xewqa li l-affarijiet jinbidlu. Nittamaw li apparti l-liġi wkoll jibda ikun hemm bidla wkoll fil-ħsieb tas-soċjetà. Jiġifieri l-liġijiet huma importanti ħafna nafuha di imma huma wkoll sprun biex nibdlu l-mentalità forsi li xi kultant tista' twassal ukoll għal preġudizzju. Grazzi Gebi Kalleja.